Il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jħalli l-flus fil-bwiet tal-ħaddiema bit-tnaqqis fit-taxxa, jrid li jinħolqu 25,000 post tax-xogħol fil-5 snin li ġejjin, jrid ikompli inċentiva l-pensjonanti, jrid ikompli isostni l-volontarjat u jrid jaħdem lejn il-mira ċara li sal-2016 jispiċċa l-isbilanċ biex ikollna surplus. Il-Prim Ministru tkellem dwar dan meta l-erba' filgħaxija kien qed jiġi intervistat mill-ġurnalist tal-PBS Reno Buġejja f'attività taħt it-tinda f'Marsa Skala. Hawnhekk huwa rrefera għal pension account li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu. Min issa l-qudiem min jitwielet sa niddepożitawlu f'kont li jkun jintuża biss għal pensjoni tal-tarbija billi nagħtu 1,000 euro mat-twelid rigal tal-mamudija għal dak it-tifel jew għal dik it-tifla. Irrefera wkoll għan numru kbir ta' pensjonanti illi llum għadhom qed jaħdmu. Pajjiżna għandna il-fuq minn 10,000 anzjan u anzjana li jieħdu l-pensjoni u qegħdin jaħdmu fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 5 snin naqqas it-taxxa u hekk lest li jkompli jagħmel f'leġislatura ġdida. Dal-gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista on record li huwa il-gvern li naqqas it-taxxi f'pajjiżna. Naqqasna 25 taxxa, naqqasna l-income tax u sa nerġgħu innaqsu l-income tax għal 3 snin li ġejjin. Mistoqsi minn Reno Buġejja dwar allegazzjonijiet li ħarġu dan l-aħħar brabta ma' xiri taż-żejt, il-Prim Ministru saħaq li se jkompli jħalli lill-awtoritajiet tal-Pulizija jinvestigaw u jekk jinstab xi ħadd ħati jitressaq quddiem il-ġustizzja kif dejjem sar. Fl-istess attività tkellmet Grace Attard, Viċi President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa, illi fukat l-intervent tagħha fuq il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jiddaħlu kwoti biex aktar nisa javvanzaw fuq bordijiet. Tkellmet ukoll Claudia Taylorist li hija involuta fil-qasam tal-volontarjat u li faħret ferm il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jrid jinċentiva l-volontarjat bajnuna finanzjarja diretta. Fit-tmiem din l-attività l-Prim Ministru saħaq li l-programm elettorali jagħti tweġiba ċara għaliex wieħed għandu jivvota lil Partit Nazzjonalista. Jekk inżagħżugħ u żagħżugħa qed ngħidulek inkomplu ninvestu fl-edukazzjoni tiegħek. Jekk int spiċċajt mill-edukazzjoni u sa tfittex xogħol qed ngħidulek il-Partit Nazzjonalista qed jintrabat li joħloq 25,000 post ta' xogħol ġdid. Jekk inti familja li hija trabbi qed ngħidulek sa ssib il-gvern jimxi id fit miegħek biex jagħmillek qabża ta' kwalità, jekk inti pensjonanti jew anzjan qed ngħidulek sa ntejbulek id-dħul tiegħek u nieqpaw nipprovdulek sistema ta' saħħa li hija tal-ogħla kwalità u jekk inti tħobb il-pajjiżna sa nieqpaw natuk pajjiż sabiħ, pajjiż b'saħħtu, pajjiż ta' fama tajba, pajjiż li aħna gburin li aħna ċittadini tiegħu. Robert Cremona, Net News.